F'konferenza tal-aħbarijiet wara l-ġurament tal-ħatra tal-kabinett tiegħu, il-Prim Ministru Robert Abela saħaq li l-kabinett li ħatar huwa sinjal b'saħħtu li dan hu gvern li mhux biss se iħares lejn is-sentejn u nofs li jmiss ta' din il-leġislatura, iżda ferm lil minn hekk. Dan hu kabinett b'demm ġdid, b'enerġija ġdida, bil-ħatra tal-element żagħżugħ kollu fil-grupp parlamentari. Għalhekk insostni li dan hu l-kabinett li qed iħares fuq medda ta' ġenerazzjoni. Fil-waqt li fisser li bil-kabinett issa iffurmat il-gvern se jkompli miexi fi triq tal-istabilità tkabbir ekonomiku u s-serħan il-moħħ, Dr. Abela qal li se jkompli joħloq il-ġid li tqassam mod ġust bejn kulħadd filwaqt li wettaq il-bidliet li huma meħtieġa. Fisser kif fil-kabinett il-ġdid ingħata iżjed importanza lill-akkomodazzjoni soċjali, il-ħarsien tal-konsumatur, id-dialogu soċjali, il-wirt nazzjonali u drittijiet tal-annimali. Iżda mhux biss. Il-ġustizzja u l-governanza ġew ikkonsolidati f'Ministeru wieħed biex nissoktaw b'mod aktar effettiv ir-riformi f'dan is-settur. L-istess ukoll l-ambjent u l-ippjanar bilal li noħolqu l-bilanċ meħtieġ bejn l-iżvilupp u l-ambjent. Il-Prim Ministru qal ukoll li kif il-kabinett huwa kompost iħares ukoll lejn it-tisħiħ tal-ugwaljanza b'sinjali ċari. Ħtart fil-kabinett it-tliet nisa li għandna fil-grupp parlamentari. Tliet nisa kapaċi li bil-ħatra tagħhom f'dan il-kabinett qed nibgħat sinjal ċar li dan il-gvern għandu fuq nett tal-aġenda tiegħu numru ta' riformi. Fosthom dawk li jħarsu l-ugwaljanza u rappreżentanza ogħla ta' nisa fit-tmexxija tal-pajjiż u fil-Parlament. Fuq kollox Dr. Abela qal li gvern immexxi minnu se jkompli jħejjel lil pajjiżna l-prospetti sbieħ li mhux biss Malta trid tilħaqhom iżda jirnexxielha tagħmel aħjar. Dan it-tim se jmittidu għax-xogħol minnu fih. Flimkien mal-grupp parlamentari tal-gvern fejn kulħadd se jkollu l-opportunità jagħti kontribut. Għandna budget ambizzjuż x'limplementaw u programm tal-gvern li se jkompli jbiddel wiċċ pajjiżna. Flimkien se nkomplu mexjin il qudiem. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.